Gvern li jisma' u jaġixxi meta jitkellmu żgħażagħ, saħaq dan il-Ministru għall-Għawdex Anton Refalo li flimkien mas segretarju parlamentari Stefan Buontempo inawguraw it-tisbieħ fil-Youth Spot fil-Kunsill Lokali taż-Żebbuċ Għawdex. Permezz ta' proġetti bħal dawn jista' jintlaħaq lan li jissaħħaħ l-interess fiż-żgħażagħ Għawdxin sabiex jitrawmu bħala ċittadini u jieħdu sehem b'mod attiv fil-politika lokali. Il-Ministru Refalo saħaq kif għal dan il-Gvern iż-żgħażagħ u mal-pulmun tas-soċjetà Għawdxija. Huwa ħabbar kif il-wegħda elettorali li jitwaqqaf il-Kunsill Reġjonali għaż-żgħażagħ Għawdxin qiegħda fi stadju avvanzat hekk kif l-istatut huwa diġà lest. Bekk għall-ewwel darba ser ikun qiegħed jingħata qafas legali liż-żgħażagħ Għawdxin sabiex il-leħen tagħhom jissaħħaħ u jissemma aktar. Permezz ta' twaqqif tal-Bord tal-Isport f'Għawdex, il-Ministeru għall-Għawdex ser ikun jista' jfassal aħjar il-politika tal-Gżira Għawdxija f'dan is-settur. Intant is-Segretarju Parlamentari għaż-żgħażagħ u l-Isport Stefan Buontempo qal li qed jitnedew skemi u inizjattivi bħalma huma Erasmus Plus, in-9 miljun euro għal klabs tal-futbol Għawdxin u l-inawgurazzjonijiet ta' diversi grounds li l-koll qed iservu sabiex iż-żgħażagħ ikomplu jiltaqgħu flimkien, jiddiskutu u jinvolvu ruhom biex itejbu l-kwalità tal-ħajja fil-komunità. Għaldaqstant il-Gvern huwa impenjat biex verament ikun spalla ma' spalla maż-żgħażagħ sabiex jisarraf l-idejat tagħhom għal ġid tal-komunità.